14 l-entità li urew interess li jieħdu f'idejhom proprjetajiet tal-gvern li ilhom mitluq għal bosta snin għandhom sa 22 ta' Settembru biex jibagħtu l-proposta dettaljata tagħhom dwar kif jistgħu jiżviluppaw dawn il-postijiet. Kien f'Ottubru tas-sena l-oħra li l-gvern għażel 4 postijiet storiċi abbandonati u ħareġ sejħa għal dawk li kienu interessati jieħdu f'idejhom it-tmexxija tagħhom. Dan b'għadd ta' kundizzjonijiet. Il-postijiet huma l-isptar ta' iżolament fl-Imtarfa, il-Palazz tal-Marfa, il-Palazz ta' Strickland u sit fil-Bużbeżija. Oriġinarjament kien hemm 23 proposta. Is-siti tal-Bużbeżija u l-Palazz ta' Strickland attiraw 7 proposti kull wieħed, il-Palazz tal-Marfa 6 u l-isptar ta' iżolament 3. Wara li kienu evalwati minn komitat maħtur apposta u tħejja rapport dwar kull sottomissjoni sar shortlisting ta' dawk il-proposti li deru li jistgħu jgħaddu għal fażi oħra. Dawn intalbu proposta aktar dettaljata. Kien hemm 14 l-entità li jagħmlu għal dan l-istadju u issa għandhom sal-aħħar ġimgħa tax-xahar id-dieħel biex jibgħatu l-aħħar proposta tagħhom. Minn hemm il-proċess biex dawn is-siti storiċi jingħataw il-ħajja mill-ġdid jidħol fl-aħħar fażijiet tiegħu. Il-Palazz l-Aħmar fil-Marfa jikkonsisti f'bini maqsum fuq 2 sulari u kien mibni mill-Kavallieri ta' San Ġwan fil-bidu tas-seklu 18. Il-Palazz Strickland jinsab fiż-żebbieħ limiti tal-Imġar huwa magħruf ukoll bħala Charlie's Castle. Dan kien mibni madwar 100 sena ilu bi stil ta' arkitettura militari Ingliża. L-art fil-limiti tal-Mosta magħrufa bħala tal-Bużbeżija fiha wkoll ħadd militari u bħalissa tinsab abbandonata. L-Isolation Hospital fl-Imtarfa kien mibni mis-servizz Ingliżi fl-1924 huwa bini li jinsab f'żona ta' żvilupp. Dan il-proċess ta' espressjonijiet sar bħala parti minn riċerka li d-Dipartiment ta' Proprjetà tal-Gvern qed jagħmel biex ikun jista' jidentifika għażliet differenti kif proprjetà tal-Gvern li hija mitluqa tista' tintuża.